Mayumi Santos Pataxil qalet lill-Pulizija li d-daqqa ta' sikkina fatali fuq is-sejb tagħha kienet forma ta' diviża waqt attakk meta l-vittma kien fis-sakra. Dan ħareġ fil-kumpilazzjoni ta' provi kontra l-Filippina li tinsab akkużata bil-qtil tas-sejb tagħha Marcellino Montalban Sarasa. Hija qed tiġi akkużata wkoll li babset l-evidenza u li għamlet rapport fals lill-Pulizija. Fix-xhieda tagħhom kuntista bl-Amministrazzjoni tal-Vjolenza Domestika xedet li fil-ġurnata tad-delitt hija marret ġewwa residenza ġewwa l-Qawra fejn Pataxil kienet resqet rapport dwar argument li kellha mal-vittma fejn sostniet li kien fis-sakra u kien għeddida li joqtolha u li saqtala rasa. Kien hawn li l-uffiċjala xedet li l-akkużata kellha ġrieħi ta' sikkina fil-pali ta' idea kif ukoll sinjal ta' qdim. Karozza bi pjanċi folozz instabet fil-possess ta' Robert Adus, wieħed mill-aħwa tal-Maksar li qed jaffaċċjaw proċeduri kriminali. Dan ħareġ minn xhieda ta' spettur tal-Pulizija hekk kif komplet il-kumpilazzjoni kontra l-aħwa Adrian u Robert Adus, Jamie Vella u George Giorgio, magħruf bħala iċ-Ċiniż. L-aħwa tal-Maksar qed jiġu akkużati li fornaw il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia u George De Giorgio qed jaffaċċja akkużi separati dwar l-istess delitt flimkien magħhugh Alfred De Giorgio, magħruf bħala l-Fulu. Adrian Adus tal-Maksar qed jiġi akkużat ukoll li kummissjoni l-qtil tal-avukat Carmen Kirkhope fl-2015, filwaqt li Jamie Vella u George De Giorgio qed jiġu akkużati li huma l-eżekuturi fil-qtil ta' Kirkhope. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Wayne Camilleri tal-lista ta' vetturi u pjanċi tal-liċenzja li huma irreġistrati fuq l-aħwa tal-Maksar. Huwa spjega li Robert Adus qal li l-vettura li għandha pjanċi folozz ma kienx qed tintuża u kienet ta' valur sentimentali peress li kienet tal-missieru. L-qorti ċanfret il-prosekuzzjoni tal-li naqset titħarrek biżżejjed ċieda biex timla seduta ta' sija. Dan hekk kif komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront tas sospettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jurgen Fenech li qed jiġi akkużat b'ħasil ta' flus u miżappropriazzjoni ta' fondi minn kumpanija li għandu flimkien ma' tiegħu Ray Fenech. Fis-seduta preċedenti, il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek kienet iddikjarat li hemm biżżejjed provi biex l-eks negozjant ta' Tomas jiġi akkużat, iżda l-każ kien mifti minn problemi kkawżati mill-prosekuzzjoni b'ħafna seduti jispiċċaw kmieni.